Wara li pajjiżna irċieva l-ewwel fondi Ewropej mill-fondi tar-kupru li ammontaw għal 41 miljun euro, il-pass li jmiss huwa l-implementazzjoni tal-Pjan ta' Malta. F'intervista ma' News, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Stefan Zrinzo Azzopardi, qal kif din il-fażi se taqqat diversi ministeri biex joħorġu il-kuntratti ħalli jibdew isiru il-proġetti li hemm fil-Pjan tar-kupru. Hija fażi nqisha interessanti u eċitanti ħafna, fiha ħafna xogħol ta' koordinazzjoni, imma bħala gvern ippreparati u mħejjija biex nagħmlu dak kollu meħtieġ ħalli dak il-pjan tar-kupru u l-fondi li ksibna permezz ta' dak il-pjan tar-kupru ninvestuhom f'pajjiżna u bekk nagħtu aktar servizzi u aktar investiment favur Malta u favur il-familji Maltin u Ewġin. Bil-pjan tar-kupru ta' pajjiżna se jsiru 17 il-proġett f'sitt oqsma b'investiment ta' 345 miljun euro. Meta f'Settembru li għadda ġiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen f'pajjiżna sejħed dan il-pjan bħala l-iżjed wieħed ambjentali. Here the Maltese plan is outstanding with 54% investment into the European Green Deal. It's one, if not the greenest recovery plan we have. Fl-intervista ma' News, is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif għall-fondi Ewropej is-sena 2021 kienet waħda ta' tranzizzjoni, dan hekk kif ġew konklużi l-investimenti li kien hemm mal-Baġit Ewropew li ntemm fl-2020 u beda dak għas-7 snin ta' wara. Fil-waqt li sar ix-xogħol ta' programmar biex minn hemmhekk intelqu l-infiq tal-fondi għas-snin 2021-2027 li huwa il-pakkett li fih tajjeb li nfakru li huwa il-pakkett permezz tiegħu ksibna l-akbar allokazzjoni ta' fondi li qatt kiseb pajjiżna minn mindu dħalna fl-Unjoni Ewropea. Fost proġetti li se jsiru permezz tal-Baġit Ewropew hemm il-flotta tal-qalba ta' trasport pubbliku għal dik elettrika u l-proġett tax-Shore to Ship fil-Port il-Kbir u l-Port Ħieles.